Dan għandna l-Kid Demikoli, jien Marja Kristina Malija, u se nkun qed nistaqsih mistoqsijiet mill-perspettiva ta' tfajla ta' 22 sena. Kid, x'kont qed tagħmel inta 22 sena? Il-kemmi tajba dik. Kont għadni kif sirt missier u kont għadni kif gradwajt. Lallu. Żewġ affarijiet vera kbar fl-istorja tiegħek. Kbar ħafna. Ġija tibda l-karriera tiegħek u bdejt il-vjaġġ tiegħek bħala missier ukoll. Laqas kont naf li ħajjiġru tnejn li huma fis-sens kienu fis-sens ma kontx naf li ħanigradwa fl-IT għax jien fl-IT gradwajt. U forsi n-nies jgħidu fl-IT. Mhux fil-komunikazzjoni. X'għandu x'jaqsam. Eżatt, jien dak iż-żmien hekk kont isni naħseb li ħanaħdem fit-teknoloġija tal-informatika u mhux ħallejt il-ħbieb, imma illum issa bil-benefiċċju li għandi l-esperjenza. Kont ħallejt il-ħbieb u anke l-ekosistema ta' madwar influenzani għax kien hemm ħafna promozzjoni li għaw ħafna opportunitajiet f'dik l-industrija u qed mela jekk nażel dik l-industrija kolli sigħat ta' xogħol tajbin u naqla paga tajba. Ma mbagħad irrealizzajt malajr li isma' taraf xi tħobb tagħmel aktar u tipprova tagħmel xogħol li jersaq viċin x'inti tajjeb fih u xi joġob lilek. Imbagħad insomma qatt ma ħdimt fl-IT u spiċċaj naħdem bħala ġurnalist. Normali ħafna li ma nkunux nafu fejn nagħtu rasna nkunu għadna żgħar. Jiġifieri kieku inti Kid tal-lum li qed qudiemi tista' tgħid lil Kid ta' 22 sena xi ħaġa jew xi parir, x'tgħidlu? Ngħidlu biex verament tagħmel dak li tħoss li għandek tagħmel u tħalli lil ħadd jinfluwenzak jew jipprova jimmanipulak. Se ma manipulani ħadd. Imma inġarrejt ftit mill-korrent. Minkejja li nħobb ngħid li nipprova nkun karattru sod. Ma tafx, u dit tiġrinna bil-medja soċjali llum. Naraw xi ħadd qed jgħix ħajja tajba sabiħa u ngħidu wara kemm nixtieq inkun bħalu. Imma dak li qed jippreżentan huwa biss parti żgħira mill-istampa, mhix l-istampa kollha. U jiena ġrali hekk 20 sen ilu kemm. Li jisni kont qed nara n-nies sejrin jaħdmu fl-IT gaming kien għadu jibda, ma kienx għadu daqshekk popolari kif kien f'daw l-aħħar snin. U jaqlaw pagi tajbin. U jiena fil-fatt kien se jiġri li għax eżatt kif gradwajt, kien hemm kumpanija tal-IT offrit li xogħol li kien id-doppju nofs il-paga tal-li kont naqla ġurnalist. Fil-fatt, eżatt kif gradwajt, ġimgħa wara dil-kumpanija offrit li impjieg li kien niftakar dak iż-żmien 25,000 euro Maltin. U jien f'temp ta' 42 siegħa kelli niddeċidi biex immur minflok ġurnalist li l-paga kienet ta' 10,400 euro. U fil-fatt insaqsi n-nies ngħidulhom kieku kontu minflok x'kontu tagħmlu. Jgħidu li mhux immur l-impjieg tal-IT, imma jiena ma nafx moħħi forsi għax huwa area differenti. Timxi b'qalbek. Għażilt ix-xogħol li ħallas inqas. U llum ngħid imnalla għamiltek għax għażilt xogħol li vera nieħu gost nagħmel għax jien inħobb ħafna n-nies u allura dak kien ix-xogħol li kien mhux biss joġobni l-aktar imma naħseb li bil-ħiliet tiegħi kien l-aktar adattat, ma kienx adattat li mmur nagħmel minn sigħat insewwi xi problema fuq il-kompjuter ta' xi ħadd ieħor jew nagħmel xi sistema ta' networking kif iffokajt fuqha. Imma li nikkomunika man-nies u nipprova nagħti l-ħajja lil xi attività li nkun mistieden nippreżenta fiha jew inkella nagħmel xi ħaġa f'dak sens. Allura llum ngħid imnalla kelli ċans 48 siegħa biss biex niddeċiedi isma' kelli l-kuntratt ta' dil-kumpanija tal-IT u qed nara ċifra 25,000 euro u dak iż-żmien 22 sena ilu jew kemm 25,000 euro kienu flus jiġifieri. U għed tisma' x'nagħmel. U l-ħinijiet tax-xogħol kienu tajbin mit-8 sal-4 b'karozza tax-xogħol bil-mobile waqt li ġurnalist tittaħdem ġurnativa ġurnata le 12 siegħa fil-ħdud fil-festi bla mobile bla karozza paga dik li. Imma lek ngħid li llum il-ġurnata mhuwiex il-flus kollox. Sa tgħidli kif jista' jkun
titkellem hekk, mhux il-flus jagħmlu kollox, bil-flus tista' tixtri ħwejjeġ li trid, karozza li trid, tista' tkun iktar komdu. Imma hekk inti taf li ħadd tagħmel 40 sena f'impjeg li m'intix kuntent fih, ħadd tkun gwadanjajt ftit għax ħajkollok ftit flus iktar, imma ħadd tkun tlift 40 sena li tmur għax-xogħol imdejjaq u jien dik qatt ma retta. U llum inħares ngħid imna l dik id-deċiżjoni għax illum inqum u ngħid kemm jien kuntent li ħanagħmel dik il-konferenza, li ħanippreżenta dik l-attività, li ħaniġi niltaqa' ma' Marja Kristina. Qed tifhem? Ejju, ma dak huwa li jtini l-entużjażmu jtini l-enerġija, jisu għalija dan huwa l-ossiġnu li jtini l-ossiġnu biex ngħix il-ġurnatek fil-milja tagħha. Nitkellem ħafna fuq ix-xogħol, issa jiena li issa qed nibda l-karriera tiegħi hekk inħoss ħafna hekk din kif ħansib bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja u t-training u kollox. U issa kellimtni ħafna fuq ix-xogħol. Tixtieq li kieku forsi ħdimt naqra inqas jew ħrixt iktar. Għax tidher ovvjament nafu kemm taħdem u nimmaġinak li kemm il-darba sabek qedtilhom le għandi x-xogħol ma nistax niġi. Sejt li suġġett interessanti marax kif għedlek sirt missier ta' 22 sena, allura kważi dik ir-responsabilità ġabet magħha li jiena ma nistax noħroġ u niddeverti kif kont nagħmel qabel kelli 22 sena. Qabel kelli 21 sena fil-fatt għax kien hemm il-tqala allura 19 qabel mhux ħadd toħroġ u tiddeverti u x'naf jiena. Imma dejjem kont konxu li jekk jiena għandi responsabilità irrid nassumi dik ir-responsabilità u la rrid infarfara fuq xi ħadd ieħor, irrid noħodha jiena. Jekk jiena għażilt dik il-ħaġa, issa rrid nerfa'ha kollha. Tgħidli ma xtaqx ħriġt iktar? Ngħidlek jista' jkun li xtaqt, imma ma jiddispjaċinix minn dak li għaddejt minnu. Gawdejt ftit meta kelli bej 17 u 21 sena u kun hemm qed jisma'na jgħidu l-aqwa taż-żagħżija tlifta. Imma li ġara kien li bdew iċ-ċirkostanzi kollha jista' jkolli għenuni biex nimmatura ftit iktar malajr. U għenuni biex naraf x'inhu vera s-sabiħ tal-ħajja f'liema sens, li fis-sens li isma' li toħroġ, tixrob u forsi ssir żibel. Sabiħ, imma li tagħmilha kull weekend mhux tajjeb. Kollox f'ħinu faqtu. Mhux tajjeb. Allura mbagħad wara li bdiet tikber it-tifla hekk u allura forsi kelli anke iktar ħin jiena għalija personali, bdejt infittex li nerġa' mmur lura l-isport għax xi ħaġa li kont inħobb imma kont waqqaft temporanjament. U allura rġajt bdejt nieħu ħsieb saħħti għax kont abbandonajta wkoll, ma nikolx tajjeb. U tiskanta li kell jaffettwalek anka kif, mhux biss kif tidher, imma anka l-burdata tiegħek. Ma kontx kont ngħidu deda waqt jesaġeraw li xtiekol jaffettwalek il-burdata. U fil-verità hekk kien li meta mbagħad bdejt qisu lejn 27-28 sena rġajt bdejt nieħu kontroll saħħti, bdejt inħossni aħjar. Allura ma ngħidx. Ta' 28 sena sibt dak il-bilanċ bej rejt il-familja, ix-xogħol, it-training. Għax il-vera mbagħad bi għaddi ġifieri u anke sħabi insibuha diffiċli biex tipo tittaħdem ħafna u f'sessin tinsib biex tiħsib saħtek u. Ara jien naħseb is-sigriet jekk nista' nagħti sigriet li qabel ma kontx nagħmlu dejjem li tqum kmieni. Jiena nqum kuljum l-alarmi doqli fil-5 u mmur nitrenja fil-5:30. Sa' 7 nkun lest. Tirbaħ iktar sigħat mill-ġurnata. Issa, dak ifisser għax għal kull deċiżjoni hemm is-sagrifiċċju tagħha le. Dak ifisser li fil-għaxija l-batterija tiegħi tispiċċa li ftit iktar kmieni minn tiegħek u ta' sħabek. Għax lanqum kmieni ma' 9:30 inkun kaput kważi. Għax imbagħad irid inqum fil-5 jew 5:45. Imma l-enerġija li tini li jiena mort ġirja jew mort sessjoni ta' taħriġ kmieni fil-għodu, jien inħossnisni l-jum għal-komplament tal-ġurnata,
Ekk, u meta mbagħad niltaqa' ma' xi ħadd fil-ħodu jgħidu li għandek enerġija, għajdilhom inti ġaħat xi tnejn kafè. Mort nitrenja u nħossni tajjeb. Dak għalija wieħed mis-sigriti jekk tgħid li isma'. U ma kontx nemmen li jekk tqum kmieni taffetwak, imma dik id-deċiżjoni saret tħalli ħafna frott f'ħajti. U mbagħad ovvjament qisni jiena filgħodu nkun l-iktar iffukat. Allora nipprova l-iktar xogħol diffiċli li għandi nagħmel nipprova neħilsu filgħodu. Jekk ma jkollix attività li ma tħallinix. Issa min jgħid li ma kif issib il-bilanċ bejn kollox. Jien nemmen li jekk trid vera xi ħaġa ħassib ħin għaliha. Jew tagħmel il-ħin għaliha. Eżatt, żgur. Jekk vera tiltaqa' ma' dak il-ħabib jew ħabiba lilek biex tiltaqa' magħha u dejjem tipprokrastina meta ħadd tiltaqa', jekk trid issib il-ħin tagħmilha. Irid ikollok ftit rieda inti stess, naqa' determinazzjoni li tgħid isma'. Jien naf jekk hawn xi ħadd jgħid jiena nixtieq niġri 5 kilometri. Ma tiġ tgħid ħanibda minn nhar it-tnejn. Tibda millum. Millum. Tara kif ħaddaħħal nofsija u tibda tmur timxi, mill-ġimgħa d-dieħla tibda tiġġogja, u mbagħad mill-ġimgħa ta' wara terġa' tibda bil-mod. Imma tibda millum. Toqgħodx tgħid nhar it-tnejn għax ta' nhar it-tnejn tibda tgħid iwa mbagħad nagħmilha. Le, aqbad u għamela. Sa nagħmilha u ngħidlek kif nibqa'. Ħafna nies jgħidulek x'fettilek li tlaqt milli tkun ġurnalist u li taqra l-aħbarijiet għamilt kważi 14 sena, imma jiena ħansaqsik l-oppost. X'fettilek ma tlaqx qabel. Il għaliex jiena mill-5 minuti li ninkelmek u mill-stalking li għamilt, ovvjament għamilt stalking, naf inti mhux persuna tal-comfort zone. U naf li ovvjament kull ħaġa tajba għandha tmiem tagħha, il-bidla hija neċessarja. Jiġifieri kważi 14 sena fl-istess irwol għalik għall-karattru tiegħek milli nista' qed naraw wisq. U nħoss li ħassejt ix-xewqa li forsi li tbiddel qabel ma qabel dawk l-14 sena. Nista' ngħidlek kompliment. Ejdli. Qatt kemm ili li tlaqt u biddilt il-karriera ħadd ma saqsijeli, u issa li qed issaqsijeli qed ngħid kemm inti intelligenti għax vera. Imma rajt li l-karattru vera b'mod perfett li jiena bil-karattru ta' kif inhu ma nissapportix f'comfort zone għal ħafna perjodu twil. Irrid xi ħaġa li timmotivani u tistimulani. U vera naħseb kien hemm perjodi li kważi kont fix-xifer li nitlaq qabel. Illum ngħid naħseb li tlaqt fil-mument tajjeb u fil-ħin it-tajjeb, anke ġiet il-pandemija u llum nibda ngħid li kieku kont ar-rasi fi żmien il-pandemija jaf kienet tkun sfida akbar u li kelli x-xogħol fis dak iż-żmien ftit finanzjarjament forsi ma nkaftani ftit serħan tal-moħħ, immija li għandek raġun naħseb li kont tmur lura, kieku tista' tmur lura titlaq qabel. Ma saqsewija kedi. Qatt ma saqsewili, kieku mmur lura kont nitlaq qabel mill-aħbarijiet. Naħseb li le ma kontx nitlaq qabel. Minkejja li jisni qed nikkontradixxi lil innifsi li jiena nħobb li noħroġ mill-comfort zone tiegħi. Imma rrid li ġela darba di ħad tkun deċiżjoni kbira importanti f'ħajti, rrid nipprova narbel sew l-opportunitajiet u l-konsegwenzi li ħaġġib magħha, kif naħseb għandek tagħmel f'kull deċiżjoni, speċjalment kbira li taffettwa l-karriera. U noħodha fil-ħin opportun. Issa jaf li l-ħin opportun ma jiġi qatt titfittxu inti. U jien kważi kombinazzjoni ġi għax ċemplit l-ħabiba tiegħi li kienet taħdem jew kienet involuta fil-Kamra tal-Kummerċ u qalt li isma' għandna opportunità ta' impjieg u naħsbu li inti vera tkun ideali għaliha. Qalt li għax hemm bżonn il-komunikazzjoni u hekk qalt li tela vera, qalt li minti tidera l-qalbek ix-xogħol, qalt li ansija. Jerġa' ċempiltila, tela li tela kważi ġeltni naħseb, kważi niltaqgħu ħanara xejn jidi. U l-tqajna, u xar wara reżenjajt mill-PBS u tlaqt. Kelli naħseb bżonn kif ikonna fil-ħajja, kelli bżonn xi ħadd jgħidli. Persuna. Marija Kristina. Jixtaqlek aħjar inti. Marija Kristina. Tidher li inti persuna li tista' tagħmel xi ħaġa oħra bħajtek. Għamilha. U xi kultant
dik il-persuna li tina dik l-imbuttatura mhux dejjem insibuha f'ħajjitna. Jien kont ix-xortijat li sibta għal dil-persuna llum niltaqa' magħha u ngħidilha nalla kontent għax kieku jafadni. Avolja tlaqtilgħu wara 3 xhur. Eżatt. Imma meta mort hemm imbagħad araft li dak ix-xogħol ma kienx għalija laqqas. Jien rid xogħol li kif iddeskrivejtni tajjeb inti li dejjem nagħmel xi ħaġa ġdida, dejjem nagħmel xi ħaġa differenti u li ma neqpax f'kamra quddiem computer għal 8 sigħat kuljum. Mhux ix-xogħol għalija dak. Issa hawn min in-nies. Irrid in-nies għalija n-nies huma ossiġnu. Issa jekk niltaqax magħhom f'attività, niltaqax magħhom f'konferenza, niltaqax magħhom f'kunċert, niltaqax magħhom f'xi avveniment kbir, l-importanti jew fuq is-sofà x'imkien, l-importanti li nkun man-nies. U nipprova mhux biss nitgħallem minnhom imma nipprova ngħid l-istorja tagħhom. Allura Kit fl-era l-ġdida tiegħu. Ovvjament teżisti ħafna dil-frażi Kit Demikoli tal-aħbarijiet, imma inti li kellek terġa' tikteb din is-sentenza tħassara u terġa' tiktibha, x'tikteb issa? Minflok Kit tal-aħbarijiet x'nikteb? Issa fl-era tiegħek. Minflok Kit tal-aħbarijiet nikteb Kit Demikoli V.0, V.2. It-tieni verżjoni. Li għandek taħlita attivist fl-sports tippreżenta imma wkoll naraw iktar kartru tiegħek iktar milli qed tirrapporta l-aħbarijiet serji mhux veru. Le, llum kważi ma nagħmilx ma naqrax aħbarijiet. U meta nippreżenta nipprova nippreżenta bi stil li jkun ftit iktar informali, ħanpoġġiha hekk, li ma jkunx daqshekk formali għalkemm jien ġej minn ambjent li rrid naqra kollox kelma b'kelma, dak rid tiwarbu. Eni biex niżviluppa l-ħiliet ta' kif nippreżenta u nikkomunika, imma mbagħad meta ġejt għal rasi biex naħdem bħala preżentatur jew ngħin lil xi ħadd biex jipprova jikkomunika aħjar, dak l-iskript warrabtu u adottajt skript ġdid li jkun iktar informali, iktar uman u iktar hekk, każwali, iktar frisk. Kemm hi xi sabiħa, ovvjament għax ħafna mid-drabi l-istampa li tidher fuq il-medja tkun ċudantek mhux ir-realtà, imma inti qed tipprova turi r-realtà tiegħek, il-verità tiegħek. U li mhux faċli marif illum il-ġurnata anka biex xogħol li nagħmel għax illum il-klijenti tiegħi jkunu vari, naf Sadni ġej minn klient li jimporta prodotti relatati ma' affarijiet ta' dar, per eżempju, u mbagħad ikolli xi klijenti ieħor li jkun xi awtorità jew xi entità li x-xogħol ikun jirrikjedi affarijiet differenti. Allura tiddejjem tadatta skont ma' min ħa taħdem. Il-vantaġġ li għandi llum li nista' niddeċiedi ma' min naħdem, kif naħdem u diktejn. Imma nipprova li f'dak kollu li nagħmel neqpa Kit li Kit kif jafu n-nies. Issa forsi n-nies kienu drawni Kit tal-aħbarijiet u llum immur niltaqa' ma' x'imkien. Kemm dejjem niftakru hekk stampa dejjem bil-ġlek l-ingravata u l-qmis. Tieħu gost meta jiġu fuqek hekk jew inti għax nimmaġinak tixtieq li jaraw kif l-identità l-ġdida tiegħek li għax issa naħseb 5 snin. Naħseb li 5 snin wara Mari sni ħdimt biex dik l-istereotip li kont ħloqt tal-14 sena waqt li ħafna nies ħajqbgħu jassoċjawni mal-aħbarijiet imma jarfu li Kit ma kienx jaf biss jaqra l-aħbarijiet imma forsi llum japprezzaw li Kit kapaċi jmexxi diskussjoni waqt konferenza jew Kit kapaċi jippreżenta dik l-attività bi-stil tiegħu bħala Kit. Naħseb li dik bil-mod il-mod għax dik tibniha kif bnejt reputazzjoni kif jibni kulħadd bl-aħbarijiet, naħseb li dik tibniha bil-mod. Ma naqtax qalbi li mhux qed tinbidel u ma jiddispjaċini xejn jekk jibqgħu jgħiduli isma' ara Kit tal-aħbarijiet għax 14 sena 14 Mekka din l-eruq tiegħek dejjem għandek tapprezza minn fejn bdejt le. Le dejjem. Naħseb anzi jekk ma tapprezzax dak tkun tlift kollox, kważi tkun tlift il-fiduċja
mhux tan-nies biss imma anke fik innifsek narajn. Jien tinteressani ħafna l-kwistjoni tal-privatezza, imma sens. Li aħna għandna dil-kaxxa żgħira, il-mobile, illi ħafna li tista' tgħid jiena fejn qiegħda bħalissa f'dan il-moment li tista' jekk jien qed inkelmek dwar il-pastizzi jaf ħaniftħu nara xebaritati tal-pastizzi għandna dil-kaxxa illi eliminat ħafna mill-elementi ta' privatezza li darba kellna sewwa. U kważi nħossu koll li jiena li għandi 22 sena jisni għandi tlift l-abilità li nkun privata fis-sens li jekk qed niċċelebra xi ħaġa u qed nesperjenza xi ħaġa nħoss il-bżonn mhux ix-xewqa, il-bżonn illi nitfa' fuq il-medja soċjali u nħossi dinja mistoqsija interessanti ħafna li taħdem fil-medja u jkollok u parti minn xogħolok illi tippostja u tħoss inti wkoll tħossha di li bżonn iktar milli xewqa illi titfa' mumenti vulnerabbli, titfa' mumenti sbieħ ma' familtek. Inħossa mardi, ġifri inkuret nikdeb jekk ngħidlek ma nħossix. U nħossa iktar f'żgħażagħ tal-età tiegħek li nkun x'imkien u narhom li hija bil-fors li jridu juru li qegħdin f'post partikolari, mhux għax neċessarjament qed joħdu gost jagħmluha, imma x'iridu jagħmluha. Jien xi kultant tiġrili dik ninqabad f'dik il-morsa li ngħid. Ma jiena vera għandi għalfejn noqgħod ngħid li ġejt dal-kunċert jew ġejt nara dil-logħba futbol. Għal xiex għandi ninforma lill-dinja kollha jew lill-komunità min isegwini. Nipprova li nsib bilanċ jiena u noqgħod lura mill-bżonn li nagħmilha, għax naħseb li huwa bżonn li rrid nagħmilha bil-forsa xi jisni nkun qed nonqos li xi ħadd jekk ma nagħmilix. Illum jekk nipprova ħanitfa' xi ħaġa, nipprova li warajha ikun hemm messaġġ. Issa tgħidli l-aħwa toqgħod taħseb fil-messaġġ imma ngħid isma' jekk jiena rajt din l-istorji ta' Keith. Nista' naħu xi ħaġa interessanti minnha? Jew issa tgħidli. Tħoss is-sodisfazzjoni qed tgħin il-ħaddieħor. Imma ma rridx ninstema' li snina xi. Jew qed tispira l-ħaddieħor. Nipprova ngħid isma' jiena provajdin. U kellha daw il-benefiċċji. Ippruvawa jew inkella għaddejt minn din l-esperjenza u naħseb li tagħmel daw il-lezzjonijiet. Dawn huma l-lezzjonijiet. Issa llum il-ġurnata qed ninduna li dik toħodlok ħafna ħin u fil-verità l-attività tiegħi fuq il-medja soċjali mhux ma tkunx regolari għax xi kultant inkun maqbud b'ħafna affarijiet u jkun hemm min jgħidli misma' mhux aħjar ikollok xi ħadd li assistik u hekk li forsi itella l-kontenut fismek imma nibda ngħid imma mbagħad qed nitlef l-iskop kollu li tipprova tkun awtentiku u l-kontenut ikun vera jirrappreżenta l-vuċi tiegħek. Meta hekk. Jiena rrid li pereżempju jekk kelli taħdita tajba ma' Marija Kristina, jiena nkolli għamilta l-istorja u ngħid kemm ħadd gost niltaqa' ma' Marija Kristina, mhux ikun hawn xi ħadd ieħor li jagħmilha. Iva nħossa dik, ġifieri lura mis-soqsija tiegħek Mar. U nħoss is-solitudni fiha li ħafna drabi nkun f'postijiet u nara l-nies u anke jien ta' ġifieri nkun bil-mobile fidi. U nibda jew nħares lejn il-mobile iktar mill-attività nnifisha u l-gost li jkun hemm. Nibdew niċċekkjaw minn ra l-istorji tagħna jew inkella. Jisu nfittxu l-validazzjoni, jiena nagħmilha di, nfittex. Ħanara minn ra li għamilta di. Jisu jkolli naqas sodisfazzjoni li rawni li għamilta il-ħaġa. Eżatt. Nasab hija l-kundizzjoni umana, ovvjament, jekk tagħmel xi ħaġa tmur taqsam ma' ommok jew ma' sħabek tieħu gost magħhom. U issa sar skala aktar. Issa sirt imma issa forsi għax qed nibda immatura ftit ta' 40, imma sirt li nibda ngħid. Pereżempju, mort 4 ijiem sifirt mal-mara, ma ippostjajx darba. Bdejt ngħid hemm għalfejn noqgħod ngħid id-dinja li sifirt 4 ijiem mal-mara, hemm għalfejn noqgħod ngħid lid-dinja li morna mixja f'dak il-ġnien, hemm għalfejn noqgħod ngħid lid-dinja li mort f'dak ir-restorant.
jekk għandu xi ħaġa speċjali jew vera kelli esperjenza tajba, all right, ngħid tara. Jekk tkun lejn l-Italja, jinġili jkun hemm sħabi jgħidu l-isma' taf xi kafetterija tajba jien naf li naħa ta' Milan jew Ruma, mort hemmhekk ara. Imma mhux nagħmilha biex qisni ara jien x'ħajjet ngħix. Qed tifhem? Allura konverzazzjoni kważi. Imma biex issib dak il-bilanċ bejn li jisma' tikkomunika xi ħaġa li tista' tispira, teduka, mingħajr ma tidher li isma' araw fejn hija tajjena, araw x'ħajjet ngħix u intom hemm ix-xogħol. Xi kultant inħoss li l-kontenut fuq il-medja soċjali ma jkunx b'dik l-intenzjoni, imma jasal b'dik l-intenzjoni. Li u dik tkun parti biss mix-xahar, ġifri jekk jien mort 4 ijiem mal-mara sal-Italja, ix-xahar għandu 30 ġurnata. Is-26 ġurnata ma kinux sbieħ dawk l-4 ijiem. U jien forsi f'dawk is-26 ġurnata l-oħra kelli 4 ijiem minnhom ma kontx 100% tajjeb. Mentalment għax kelli ħafna affarijiet jew kelli ħafna stress, dawk il-mumenti ma għadx inġibhom jiena. Allura għalhekk iridu noqogħdu attenti u kważi toħodni lura għal dak li bdejna bih. Li qed nagħtu biss stampa żgħira u xi kultant jekk ma żomm ma tkunx sod, tħalliha tinfluwenzak, tħalliha tinġar. Kif ġara lili meta żilt li nistudja l-IT, minflok żilt li nkompli fil-komunikazzjoni, fil-Malti jew fix-xandir. Meta kont żgħir. Għax jiena li rrid kiddem ikoli ma rridx isir speċjalista l-IT, rrid isir xandar jew rrid isir. Imma ħallejt il-ta' madwari jikkondizzjonawni u għażilt triq li ma kienx eżatt tiegħi u xi kultant bil-medja soċjali nħoss li hekk jiġrilna. Il-medja soċjali għandha ħabta li tina din l-istampa żgħira. Iżda nħoss li inti qed tipprova tagħti stampa ikbar. Bħal inħoss li għamilt hekk meta samt mument vulnerabbli mill-istorja tiegħek ta' meta ħallik il-papa tiegħek. Kif ħassejtek komdu li taqsam magħna dan id-dettall? Issa jista' jkun għax għadda żmien ukoll. Għax jien ma nistennix li kull min imut li xi ħadd tażis li tella u jgħid isma' ossi l-memorji, toqgħodx tibki, mhuwiex kulħadd hekk. Jiena llum forsi għax għaddew 33 sena, il-ferita u l-ġerħa kbira li kelli wara li mit missieri u trauma li għaddejna minnha, illum forsi dik il-ferita ngħalqet. Ma tagħnalaqx għal kollox, imma dik il-ferita ngħalqet u forsi illum ngħid għal xi jiena jekk għaddejt minn esperjenza diffiċli ma nistax naqsam xi lezzjoni li tallimt minnha ma' ħadd ieħor. U għalhekk biss nagħmilha jekk nitkellem fuq il-papa jgħiduli sa stess nistgħu nitkellmu fuqha bil-qalb kollha, jien nieħu gost kieku nagħmlu xi ġimgħa nitkellmu fuqha, nieħu gost. U dak li tallimt minnu jien nixtieq li kulħadd jipprova jagħtwaħ f'ħajtu, fosthom li titgħallem minn żgħir li l-ħajja hija qasira u li tiddawwar ma' nies li jgħinuk tgħix il-ħajja fil-milja tagħha u li lezzjoni oħra li tallimt li jekk għandek tagħmel xi ħaġa tagħmilha llum għax jista' jkun bħal missieri kien ibiħ is-saħħa u mbagħad l-għada pum marat ta' 30 sena u 31 sena miet. Jien naħseb hemm ħafna nies bħalissa tisegwuna għandhom 30 sena. Immaġina 30 sena jkollok tifel ta' 9 snin, tifel ieħor ta' sentej, timrat bla mistenni u 10 xhur wara tmut. Xieqba fik, tibda tgħid u jien kont qed nippjana nixtrijek, ikolli l-aqwa mobile, ikolli l-aqwa karozza. Allura dik tatni mbagħad perspettiva dwar x'verament jagħmel sens fil-ħajja. U jista' jkun li parti mill-deċiżjoni anka li d-deċiżjonijiet diffiċli għamilt li titlaq pereżempju minn dream job li taqra l-aħbarijiet jew tkun ġurnalist ma' xandir nazzjonali, kienet għax qed il-ħajja qasira. U kif qed inti qabel, ħaneqpa nagħmel l-istess xogħol ara 40 sena, għaliex ma nippruvax affarijiet differenti. Forsi noħu gost nagħmel affarijiet differenti. Dik naħseb illum ġiet
mill-esperjenza ta' missieri. Għax l-esperjenza ta' missieri għal-mitni, isma' jekk għandek tagħmel xi ħaġa, għamilha. Għax jista' jkun għadha ma tkunx f'siktek. U dik imbagħad għal-mitni naħseb l-ikbar lezzjoni s-saħħa. Kemm nitkellmu fuq affarijiet u importanti jekk, imma li noħdu ħsieb saħħitna naħseb li m'hawn xejn iktar prezzjuża minnha. Tinstema' klixe u anke jien xi kultant ngħid reġgħu daw jew jitilgħu li fuq il-fida u fuq Instagram jew hekk fuq is-saħħa u fuq kemm tittikol toqgħod attenġ tiekol li tagħmel eżerċizzju fiżiku u jkun hemm min jgħid reġgħu qed jieħdu li moħħi, reġgħu dejjem l-istess kantalina. Imma llum m'hemm xejn aħjar milli tuħsib saħħtek biex jekk il-bambin jisilfek sa 70-80 sena, għall-inqas tipprova li ta' 60-70-80 sena tkun għadek tiflaħ timxi ftit. Tkun għadek tiflaħ tiġbor basket mill-art. Infatti dejjem tħoss il-bżonn li jkollok tir relatat ma l-sport, eżempju l-maratona ta' Londra ġveru. U naf li mhux sempliċement trejnjajt mort l-estate, naf li tfisser ħafna iktar għalik li qabel xejn dik ħadd gost nagħmel għax għamilta laqda l-qalbi għal Hospice Malta u għal Hospice UK, ġifri għamilta l-karità biex niġbor il-flus għall-karità, ma għamilta wkoll sa ċertu punt biex ngħid isma' jiena is-saħħa li silifni l-bambin sissa nipprova nużaha b'mod tajjeb, mhux għalija biss għax li tagħmel maratona kif qed tgħid inti titrenja sigħat u l-maratona nnifisha fiha battikata mhux ħażin. Imma l-inqas ngħid isma' jien qed nagħmel il-parti tiegħi biex nuħu ħsieb saħħti u fuq kollox li l-għalili tagħni dil-grazzja li nuħu ħsieb li għandi saħħti s'issa mhux ħażin li nista' nimxi jew niġri, għall-inqas dawk il-pazjenti morda b'xi marda serja li ma jistgħux jagħmluha, għall-inqas jiena jiżni nkun ġrejt fisimhom. Naf li tgħidli ma xirrid ngħid li ħadd ma jixtieq li jkun marit serjament, imma ħadd ma jaf lil min se tiġri din. Jiena żgur qatt ma bsart f'100 miljun sena u f'100 miljun persuna li missieri li kien b'saħħtu u jaħdem jista' jimrad u jmut. Qatt ma bsarta. Imma ġrat. Issa minflok qatt nagħmel ħajti kollha nibki għax ġrat lili u l-familja tagħna. Qed tisma' ma din jista' jkun esperjenza biex jien nitgħallem u nikber minnha. U jien naħseb f'kull sitwazzjoni fil-ħajja mar dan li nippruvaw nagħmlu. Jekk tgħaddi minn mument diffiċli, anke pereżempju kellek xi boyfriend jew kellek xi girlfriend u relazzjoni ma marritx tajjeb kif xtaqt inti. Ara x'tallimt minnha immimx il-qudiem. Tiqpax ankrat ma toqgħod taħseb kemm kont tuħu gost miegħu jew magħha jew kemm stajtu jkollkom relazzjoni tajba flimkien. Stajtu kien. Imma dak għadda. Aħdem biex tipprova tiltaqa' ma' persuna aħjar biex tgħinek tkun persuna aħjar. U nemmen forsi għalhekk inħossu l-bżonn li naqsmu daw il-momenti vulnerabbli fuq il-medja soċjali biex sek toħloq konverzazzjoni u forsi xi ħadd li għadda mill-istess ħaġa jirrelata miegħek u jgħid lej mhux ħanibqa' ankrat mal-passat u ħanagħmel palma melkit. Lejnu, għos jgħidu li isma' jien mhux ħanisti minnek. Jien, pereżempju, bidla li għamil fajti ċuċata, ma kellix kemm inna li żewġna ma kellix pezz id-dar, kemm inna li ġibna 3 tiqtates id-dar, mhux ħaniddejjaq minnek. Il-burdata tiegħi saret 300 darba aħjar. Ma nafx kif, imma il-qtates id-dar ġabulna mħabba li ma konniex nistgħu niddiskrivu fuq qabel. Ċuċata, di xi ħaġa li naqra sagrifiċċju u impenn kulħadd jista' jagħmilha. Issa ngħid jiena minn x'ġabuli 3 tiqtates. Tista' tagħżel iġġib għasfur, tista' ġib kelb. Qed ngħidlek bidla żgħira li għamilt f'ħajti sentej u nofsilu li hekk kenitni mentalment. U xi kultant huma affarijiet żgħar tgħid kos ħanippruva. U jien kienu jgħidu li pereżempju xi 15-il sen ilu meta kont fini naqa' mhux ħażin, kej tibda mur imxi naqa', kej tibda mur iġri u ngħidilhom m'għandix ħin u xi ħallini. U mbagħad ippruvajta darba, tħossok naqra aħjar. Differenza ta' l-aħwa. Vera, il-moviment. Dejjem sakemm tibda.
U vera xi kultant tista' tkun imbottatura waqt konverzazzjoni kif qed nagħmlu issa. Tista' tkun xi klipp li segwi fuq il-medja soċjali tgħid. Vera ta' dakkit, jista' jkun għandu raġun ta' ħanippruvadi. Imma l-importanti hekk li dejjem tipprova jkollok attitudni pożittiva għal kull ma tagħmel. Għax l-attitudni jekk tgħid li x'inhu s-sigritt tal-ħajja li jkollok attitudni tajba. Għax tmur fejn trid biha. Jekk ikollok attitudni tajba, jien niftakarni konċolu, niftakar immur fil-ħodu u ngħid il-kulħadd bonġu jiena x'hekk jisni minni. Bonġu, rajt kollha sewwer. Ma kien hemm wieħed hekk partikolari. Bonġu kit. Madunna fad minna 12 siegħu. Ngħidlu għatfad, ejja nippruvaw nagħmluhom tajbin daw 12 siegħa, ejja nippruvaw nagħmlu xi ħaġa, noħolqu storja hekk, nagħmlu hekk. U ġriġu 8 tal-lejla, għadhom 8 ta' filgħodu. Tiġi taħseb fuq 8 tal-lejla, ara kif ħanamlu dawk 12 siegħa tajbin. Li nagħtu x-xogħol, imma li noħdu gost, konna sodisfazzjon bix-xogħol li ħanamlu. Qed tifhem? Allura di l-attitudni hekk inħoss li hija kollox fil-ħajja. Kif kelli nsaqsik? Mistoqsija li tixtieq li jsaqsuk imma ma jsaqsukx. Tkellimna ftit fin-negattiv fuq il-medja soċjali. Jisna f'dil konverzazzjoni, mhux fuq il-negattiv, tkellimna forsi fuq li jisma' rridu bil-fors noqogħdu nippostjaw fejedin, jisna biex ikollna l-validazzjoni biex nużak klimek u hekk ta' dak li qed nagħmlu. Il-vantaġġ naħseb tal-medja soċjali imma mill-banda l-oħra li jisna tina l-opportunità llum ħassejt jiena li jekk għandi nixtieq nitkellem fuq xi ħaġa jew nixtieq insir naf aktar fuq xi ħaġa, tini l-opportunità biex immur infittex insaqsi jew inkella nitkellem fuq jien. Allura jekk tgħidli hemm xi ħaġa li qatt ma tkellem dwarha, mhux qed niftakar f'eżempju konkret bħalissa, ma naħseb fuq il-medja soċjali jekk kien hemm xi affarijiet ġieli provajt nitkellem dwarhom. Illum sirt noqgħod attent għax inħoss li jekk ħanitfa' xi ħaġa forsi li għaddej minnha jiena jew inkella li nixtieq nikkummenta dwarha, nibża li xi kultant tidħol f'konverzazzjonijiet jew tiġi miżinterpretat, so allura nippreferi li jkolli taħdita bħal din fejn nista' nagħti l-kuntest kollu u nista' nispjega ruħi b'mod tajjeb mingħajr ħadd ma jipprova jgħid kit kontra l-medja soċjali. Le, mhux qed ngħid hekk jekk nużaħ kollu. Qed ngħid noqogħdu iktar attenti kif nużaħ. Imma xi kultant ma tafx tiġi miżinterpretat. Allura waqt li ngħidlek li jisma' jekk hemm xi ħaġa li nixtieqhom li jsaqsuni, xi kultant ngħid nista' nitkellem dwarha jiena mal-ewwel. Le, ma ħsibx li hemm suġġett partikolari li ngħid nixtieq li kieku jkolli l-opportunità li nitkellem dwaru. Bħalissa jien naf fis-sajt fuq l-AI, qed nitgħallem iktar fuq l-AI, u hekk għax jaffaxxinawni l-affarijiet hekk li jkunu għaddejjin trends. Tħossli periklu għalina l-AI. Kont qed naħseb hekk għax kont smajt stampa waħda tal-munita, kont ħallejt xi ħadd li persuna partikolari hekk tipo li huwa kważi istituzzjoni fuq l-AI madwar id-dinja li kienet jitkellem fuq ir-riski li tista' ġib magħha kemm se jkunu iktar intelligenti mill-umani fi żmien ftit snin oħra. Imma bħal kull ħaġa oħra u kull rivoluzzjoni li kellna fid-dinja minn middu skoprejna d-dawl. Sa kemm daħal il-telefon, ir-radio, it-televiżjoni, l-internet. Di qed inħoss li hija sitwazzjoni simili Kif bħal l-internet kif tuża l-għodda? Kif? Il-bniedem li juża mhux l-għodda. Il-periklu hija li ma nużawx tajjeb jew ma naħsibx li la ħata minna iktar stupidi, la ħata minna. Uża ma inti turi ftit inizjattiva inti stess li jismek ħassaqsih xi ħaġa, toqgħodx fuq dak is-sors biss. Ipprova fittex imkien ieħor ukoll jew sorsi differenti. Toqgħodx fuq għax tiġrilna fil-ħajja ta' kuljum. Niltaqa' miegħek Marja Kristina u ngħidu isma' dakkit taf kemm hu kiesaħ, kemm hu dardira. Dak jkun tara qas isellimlek ta' jew hekk. Ma inti qed toqgħod fuq x'qalet Marja Kristina u qed tifhem? Le oqgħod fuq u di tiġrilna kollu f'ħajjitna. Nisimgħu xi gossip fuq xi ħadd u nxerduha. Esperjenza inti l-ewwel.
u tipprova toqgħodx fuq persuna waħda moqgħod fuq sorsi differenti. Grazzi ħafna Kit. Xej, pjaċir tiegħi. Vera ħadd gost inkelmek. Ħadd gost jiena? Ma bsax li ħadd tkun daqshekk interessanti daqskemm. Onestament qed ngħidlek. Għax tkellimna fuq kollox u nittama li ma ħadx ras in-nies u xi ħaġa minn dak li għedna in-nies jistgħu jirrelataw magħha u jgħidu isma'. Dik nipprova. Imma jekk ħad tipprova prova llum, tipprova jgħix għada. Grazzi ħafna Kit. Grazzi lilek. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil-Lingonberries tal-mejda li qed iżomm li l-laptop tiegħi hawnhekk u daw iż-żewġ siġġijiet li qegħdin bil-qiegħda fuqhom. Grazzi ħafna.